Is-sit The Journal żvela li kontra l-impressjoni li pruvat tagħti s-Segretarju Ġenerali tal-Grupp tal-Popolari Ewropej l-PP meta qablet il-qagħda soċjali ta' Malta ma' Spanja fil-verità ma setax kienet iżjed il-bot mill-verità. Waqt id-diskors tagħha fil-Konvenzjoni tal-Partit Nazzjonalista fit-tmiem il-ġimgħa li għadda, Dolores Monserrat li llum tokkupa l-kariga fl-PP minflok Simon Busuttil qalet fost sensiela ta' attakki kontra pajjiżna l-Ispanja u Malta għadhom isofru taħt gvernijiet soċjalisti li mhux kapaċi jamministraw, imma bilkemm jeżistu biż-żewġ gvernijiet soċjalisti Malta u Spanja saru fabbriki tal-faqar u prekarjat. Minkejja dan The Journal wera bil-fatti li tali dikjarazzjoni ibiż gidba sfaċċata. Dan hekk kif minn analiżi li jagħmel is-sit l-indikaturi ewlenin tal-faqar, id-dħul finanzjarju u x-xogħol, pajjiżna qed igawdi minn riżultati ferm aħjar grazzi wkoll għall-għaqal tal-Gvern Laburista mill-2013 il quddiem. Is-sit jisħaq li d-differenza bejn iż-żewġ pajjiżi kbira tant li mhux biss Malta llum għandha l-aqwa tkabbir ekonomiku u naqset il-pis tat-taxxi fl-inqas livell storiku, iżda l-Ispanjoli qed iġorru pis tat-taxxi bla preċedent ta' iżjed minn 42% li jaqbes il-medja Ewropea. Dan waqt li Malta diet minn metamorfosi soċjo-ekonomika fl-aħħar 13-il sena, inkluż bl-akbar ammont ta' nies f'impjegu tkabbir tal-ġid nazzjonali li llum huma l-20% akbar minn dak ta' Spanja. Bil-maqlub ta' Malta ċittadini Spanjoli li huma mċaħdin severament żidu bi kważi 3.5% mill-2013 lil hawn. Minn barra hekk id-dħul disponibbli tal-Maltin li fl-2013 kien sew taħt il-livell tal-Ispanjoli sas-sena l-oħra qabżu għall-ewwel darba jinsab mal-medja tal-Unjoni Ewropea. Fl-istess ħin The Journal irrimarka li pajjiżna rnexxielu wkoll isaħħaħ il-welfare state tiegħu, benefiċċji ġodda u tisih qawwi ta' dawk diġà eżistenti bħall-pensjonijiet u children's allowance fost oħrajn. Ċifri u fatti li jindikaw biss kemm kienet qarrieqa s-Segretarju Ġenerali tal-EPP fil-Konvenzjoni tal-Partit Nazzjonalista li riżultat biss f'eżerċizzju ieħor ta' attakki inġusti u mimlija gideb kontra Malta.